Fl-Afrika t'isfel, eluf ta' nies ħarġu fit-toroq jiċċelebraw il-ħajja tal-eks mexxej tal-pajjiż Nelson Mandela. Bħalissa dejjin it-ħejjiet għall-funeral statali ta' Nelson Mandela, illi mitfdaru fl-età ta' 95 sena. Il-funeral mistenni jsir il-ħadd 15 ta' Diċembru. Dan tħabbar mill-President attwali tal-Afrika t'Isfel Jacob Zuma, illi ħabbar ukoll il-mewt tal-ewwel President Iswed li kellha l-Afrika ta' Isfel. Our nation has lost its greatest son. Our people have lost a father. Zuma ħeġġeġ lill-poplu biex jingħaqadu jitlob għal Mandela fil-waqt li jirrifletti fuq il-kontribut kbir illi ta' lill-pajjiż u lid-dinja. Call upon all our people to gather in halls, churches, mosques, temples, synagogues, and in their homes to pray and hold the prayer services. Il-funeral ser isir fil-villaġġ ta' Kunu, il-post fejn Mandela għex l-ewwel snin ta' ħajtu fejn ser jindifen. Bħalissa fl-Afrika ta' Isfel hemm luttu nazzjonali għad unur Mandela, il-bniedem li rnexxielu jeħles u jaqgħad lill-poplu. Nhar it-tlieta mistennija ssir ċerimonja fis-stadju li jesa 95,000 ruħ fil-periferija ta' Johannesburg u l-ġisem tiegħu ser ikun espost għall-pubbliku bejn l-erba u l-ġimgħa fil-kapitali Pretoria. Sigħat biss qabel il-mewt ta' Mandela, bintu Zinzi kienet l-Ingilterra fejn kienet mistiedna l-ewwel xandira tal-film Mandela Long Walk to Freedom. Hija qalet li tħossha gburija li s-sagrifiċċji ta' missiera ġew dokumentati b'dan il-mod. I'm just so proud to see his sacrifices being documented in this manner and the celebration of his life, especially now in his sunset years. Bl-eżempju tajjeb illi ta' anke meta kien fil-ħabs fejn għażel li jiġġieled l-oppressjoni b'messaġġi ta' paċi u ta' għaqda, Mandela jibqa' jservi ta' ispirazzjoni għal bosta u folla kbira hija mistennija tattendi għal funeral tiegħu.